Appell lill-unions kollha għall-għaqda ħalli bi pjattaforma waħda issir ħidma kontra l-pjaga tal-oli tal-ħajja għax hekk biss li jinġibed ħabel wieħed brisq il-ħaddiema kollha Maltin u Għawċin. Kliem il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella fl-għaluq tal-konferenza li ġiet organizzata fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħaddiem fejn spjega aktar fid-dettall il-viżjoni tal-union għaż-żmien li ġej. Fejn tidħol l-oli tal-ħajja bħala unions qed nappella lill-unions Maltin li għandna bżonn impoġġu bil-qiegħda fl-imkien u nixbdu ħabel wieħed. L-oli tal-ħajja ma tolqotx lill-membri tal-UHM, l-oli tal-ħajja ma tolqotx lill-membri tal-Workers Union, tal-Forum jew tas-CMTU, l-oli tal-ħajja tolqot il kulħadd. U naħseb għandha tkun pjattaforma li niġu fl-imkien. Joseph Vella qal li għal din il-union mhux aċċettabbli li l-politika toħloq għamat quddiem għajnejn il-ħaddiema b'din eventwalment twassal għal firda. Minflok il-ħaddiema għandhom ikunu maqudin fi ġlidiet li jolqtu lil kulħadd bħal dik tal-oli tal-ħajja. U kompla li l-union qed issaħħaħ l-impenn tagħha biex tkun aktar viċin in-nies bħall-użu ta' pjattaformi diġitali. Madankollu għad hemm ċirkostanzi fejn ħaddiema jibżgħu jikxfu jitkellmu għal dak li jkun tagħhom bidritt. Innota wkoll kif diversi postijiet tax-xogħol għandhom persuni differenti li jħaddmu ħaddiema differenti u dan ma jagħmilx ġid tal-ħaddiema li jibqgħu bil-problemi ma' wiċċhom u mingħajr soluzzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers esprima tħassib tiegħu għal mod kif qed tonqos is-sitwazzjoni tal-ħlas ugwali għall-istess xogħol għax fil-waqt li kulħadd jipritka dawn l-idejat qed nibqgħu ma naraw l-ebda frott u qal li l-ħaddiem m'għandux għaliex jibża jikkritika l-ġid tiegħu minkejja li dan aktarx li se jsib lil min se jipprova jwaqfu. Madankollu wieħed għandu jifhem li l-isfidi jgħinu lil kull wieħed waħda minna nifhmu li kapaċi nelbuhom. Joseph Vella qal li dwar il-prekarjat qed nitkellmu ħafna iżda maħniex insarfu. Fil-waqt li esprima t-tama tiegħu li s-sena d-dieħla nkunu f'pożizzjoni li ngħidu li mxejna sew il-qudiem biex insolvu din il-kwistjoni. U tenna li mhux biżejjed li l-gvern jara li toroq biss ikunu sbieħ iżda anke l-kundizzjonijiet ta' ħajjet il-ħaddiema Maltin u Għawċin kollha.